Tal għamiltilna l-lum. Mela minna unek issa, ħammorru għal-Corazon Mizzi, l-ħat kantanna, id-dar tan-nanna. Kif tidħol tabita ħmar twil tħossok tal-ġobalazz, fl-intrata ssib kradenza kbira msakra bil-katnazz, u fuqa gwarniċ maħdum bid-deb u l-iskultura, u l-mara ta' ġufieħ tistħajjela jirġa mill-pittura fid-dar tan-nanna. Hemm xinfinir tal-kewba motti b'dojler ir-rakmat, u għad kbir ta' ritratti li fakruha fil-passat, ta' meta laħqu tfal, meta hi qadet parrina, meta ommi qadet bridesmaid fit-tieġ tal-kuġina fid-dar tan-nanna. Selott antik motti bil-plastik borma d-dektek fuq in-nar, grandfather clock li xili dott u s-suwirijiet id-dar, u tlet it-tfal jilabu noli jistabew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jidula it-sijiet. Fid-dar ħaġraġel bit-turban fidu bozza tal-kamin, u taħtu s-sendu font fejn isakru t-tfal imqarbin, mal-ħajt hemm kurċifis li bħalu ma tantx issib, meta tgħaddi minn quddiemu qis li trodlu s-salib fid-dar tan-nanna. Fil-ċina television żgħir minn dawk ta' bla kulur, tixelu u titwi l-ħwejjeġ ta' ġol friskatur, u jisa Corazon issa ħallik minn dak il-ktib, għaliex dal-waqt se jidlam ejja b'siġġu wara l-bib fid-dar tan-nanna. Selott antik motti bil-plastik borma d-dektek fuq in-nar, grandfather clock li xili dott u s-suwirijiet id-dar, u tlet it-tfal jilabu noli jistabew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jidula it-sijiet. Fid-dar tan-nanna. Selott antik motti bil-plastik borma d-dektek fuq in-nar, grandfather clock li xili dott u s-suwirijiet id-dar, u tlet it-tfal jilabu noli jistabew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jidula it-sijiet mid-dar tan-nanna. Xtara sem l-aħwa kun trattur u tella blok flettijiet, armadi fuq l-ultramodernu b'ħafna kumditajiet, u dawk it-tlet it-tfal imqarba wara l-portieri moħbin, illum ifittxu fejn jilabu iżda qed jaħbtu ma' xulxin. Tagħmel xi ħaġa u Antwan. Ikont aljenat tara l-album hu. Ngħid il-verità. Verament tolqotni li inti qed toħroġ bid-diski pratikament Maltin. U vera nammirak għax hawn ħafna nies li qed jinsew il-Malti u mhux qed joħorġu d-diski bil-Malti. Ma nistax nifhem għal xiex imma nammirak u vera proset. Fil-fatt dak l-album kien riskju kbir, għaliex kulħadd kien jgħid li jisma' kanzunetti bil-Malti dak mhux se jinbijaw, mhux se jinxtraw, investiment kbir album bħal dak. Għamiltu kollu minn buti ma sibt ċajnuna, pjuttost sibt min jaqtali qalbi, imma ġala darba ħareġ u ġala darba kont jien u ftit ukoll persuni li jenuni u li jemnu fih. Realizzajt li ma kien riskju xejn fil-verità, kienu ħafna ħaġa l-mużika bil-Malti u għal-grazzja tal-lum nista' ngħid li dak l-album huwa
prattikament sold out dak huwa wieħed mill-aħħar ftit kopji. Grazzi tal-li tajtni kopja. U min għandu dan l-album ħajkollu limited edition għax mhux se jiġi stampat. Vera ftit fadal kopji minnu. Vera, Suċċess kbira li. Proset, Corazon, vera nammirak l-album Hawnjien, u għalx semmejtu Hawnjien, Corazon? Hawnjien għax taqt li jkun kif tajt, bl-Inglis tajt statement ta' l-identità tiegħi bħala kantanta x'dak kien l-album li wieħed debuttajt, l-ewwel album tiegħi, ma mhux biss tagħna bħala Maltin. Ġifieri hawn jien, hawn l-identità tiegħi, hawn min jien, dawn huma l-emozzjonijiet tiegħi, huma il-ħsejjes li smajt jiena u nitrabba, huma l-idejat li jiena trabbejt fihom, il-kuntest Malti u l-lingwa Maltija. Prosit, u d-dar tan-nanna infatti hija vera storja tad-dar tan-nanna tiegħek. Veru, veru. U smajt li n-nannu ħana għali. Iva. Għax taq l-insemmililu, għax ironikament id-darja tiegħu, għax kienet tal-familja tiegħu, allura tista' timmaġina. Imma aħna dejjem konna ngħidu l-dar tan-nanna. U meta nintroduċija dil-kanzunetta speċjalment l-tfal, it-tfal vera sensittivi għal dil-kanzunetta. Ngħidilhom id-dar tan-nanna fl-aħħar tal-kanzunetta jiġrila xi ħaġa. L-isfortunatament tiġri ħafna djar Maltin li tiġġarraf u timbena f'appartamenti li jitilfu mill-karattru tagħhom. U jintilef dak il-misteru, dik il-maġija ta' daw id-djar antiki. Bil-kantina, per eżempju. Ekku, bil-dak l-affarijiet antiki Maltin u fortunatament id-dar ta' nanna tiegħi għadha kif inhi għalissa. Ġifieri għadni qed ingawdiha fis-seħer kollu tagħha. Kun nanna tħobba ħafna, hija parti importanti ħafna minn ħajtek. Ħafna, qattajt ħafna ħin fit-tfulija għandha wkoll ħażebbuċ. Għal kemm qatt mext hemmhekk, kulħadd jaf kemm jiena marbuta ma' dan ir-raħal ukoll. Infatti, għaw pereżempju diski mill-għajnejn ta' tifla, ġifieri għandek Lejla b'xejn, Mari x'tista' tgħidli fuqha? Marija probabbilment l-aktar kanzunetta kontroversjali tal-album u maġinajt li ħad toħloqha kbir. Fil-verità, naħseb ġiet apprezzata ħafna artistikament. Titkellem dwar il-mod kif il-mara illi qed tiġi kif tajt ir-raġel tagħha jaqlibilha kif tħares lejn il-mara l-oħra. Il-mistress biex niftehmu u din il-mara qatt ma rnexxielha kif tajt tieħu r-revenġita tagħha, imma qed tieħu gost partikolari li qed tara l-natura qed tpattiela lil din il-mara l-oħra bleta bil-affarijiet naturali, ġifiri dirat il-tieħu din ir-rivinċita waħedha mingħajr ma kellha l-fejn tagħmel xejn. Jgħidu minn insomma iħobb daw l-affarijiet jgħidu li hija probabbilment l-aktar waħda li fiha valur. Mari, kemm anke bħala letteratura, probabbilment hija l-aktar waħda sabiħa u ta' valur letterarjament. Inti erbaħtu wkoll kont il-kanzunetta Maltija, l-Attalanja tal-Poplu. U naħseb minn hemmhekk bdejt tara aktar ukoll deġa il-Malti kien f'qalbek u ħareġ aktar naħseb u mat minn hemmhekk. Ekku, fil-fatt jiena kont daħalt l-ewwel kanzunetta b'kombinazzjoni hekk kien jisimha kieku taf qiegħda fl-album ukoll. U kont ġejt taqbel tal-aħħar, però hemmhekk. Waqtajt qalbek dik li nħobb minnek. Le, l-ewwel darba ġifieri kontat isu laqgħu li ħanuħu sem, ma kellix ambizzjonijiet li nirbaħ. Però kien hemm nies bħal pereżempju Walter Mikallef, imbagħad sektar tard tagħmel duett miegħu. Persuni bħal Father Morris, per eżempju, li organizza l-festival, Noel D'Amato, Charles Kembri, li kollha ġew. U għallu li isma' minkejja li ma morx tajjeb, għandek potenzjal. Xi għandek żerrija li jekk inti tiżraħħa tajjeb u s-saqija se tikber fi fjura. U dak iż-żmien għamlu li ħafna kuraġġ, kont għadni żgħira kull ma kelli 17-il sena, is-sena ta' wara rbaħt. Vera vera x'indaqta qalbek tal-aħħar. Jekk jgħidu l-mirakli mbagħad hemmhekk jiġru meta tkun qiegħed fl-arbitċa ngħidu, għattaw ta' qalbkom. Meta jkollok gwerra, pereżempju jew logħba futbol ħa mhux gwerra. Logħba futbol titlifa għax jgħaddi l-ħin, għax inti taqt speċi ta' linja. X'kieku tibqa' tilab għal dejjem, hemm ċans li l-affarijiet iduru ma' żmien. Ġifieri skont meta taqta' qalbek tintem il-logħba. Ekku, kolla żon barra mela l-Anja tal-Poplu tieħu sem ukoll fil-Malta Song. Iva. U dejjem ġib diski verament sbieħ u jintlaqgħu verament tajbin. Dis-sena kont qed tieħu sem x'kien jisimha? Secretly. Secretly, eżatt niftakar. Jien wieħed mill-fans tiegħek ukoll ngħidha. Barra ħbieb aħna jien bqajt insegwik għax vera proset u nammirak dak li qed tagħmel ukoll. Tajjeb ngħidu li Antwan meta jiena kelli l-ewwel xogħol tiegħi fil-Lukandi, dak kien l-ewwel xogħol tiegħi. Kont għadni kif bdejt inkanta f'lukanda partikolari, Antwan kien jaħdem hemmhekk, kien manager hemmhekk. U dejjem kont ninnota kemm kien jinteressaru fil-mużika, eċetera. Ġifieri ta' min insemmu għali
meta tkun fuq il-post tax-xogħol tista' taħti dimensjoni oħra. Eżatti. Li tinteressa ruħek. Importanti li tinteressa ruħek, mhux. Corazon, min fejn dejtek l-imħabba għall-mużika? Minn meta kont żgħar kont kanta d-dar, pereżempju? Iva, dejjem konna, jimqat ma kelli familja minn dawn illi konna familja mużikali jew indoq. U għalkemm il-mama tiegħu l-papa kien idoq strument. Però dejjem mod amatorjali, ġifieri qatt bħala karriera. Però l-mużika dejjem kienet issipruha fid-dar, jiġifieri kemm jekk il-mama tiegħi kienet tkanta li biex norqod, jew inkella konna nisimgħu xi festival bħal ta' Sanremo fil-karozza dejjem għaddejjin, ġifieri minn dejjem kien hemm min-namra tal-kanzonetti. Meta kont żgħira believe it or not kont vera stunata, għax kelli dak iż-żmien kelli ħafna problemi bl-ażma li mbagħad ħriġt minnhom, ma bqajtx imbagħad biha. U kont dejjem fgata, ġifieri qatt ma kont nistankanta, eċetera, u l-mama kienet tgħidli li tħobb il-mużika studja l-pjanu. Kont bdejt nistudja l-pjanu, mnalla kien hekk, għax imbagħad kien fadal ċans biex nistudja l-kant. Ekku, tistudja u studjajt ukoll bħala notara, qed ngħid sew jiena? Gradwata fil-liġi. Gradwata fil-liġi, dottor Corazon Mizzi. Niddejjaq ta' meta Eżatt. Ma proset, jiġifieri smajt li wkoll kif tajt avukatessa ta' prima klassi wkoll u għammok notara wkoll. Mama tiegħi notara u fil-fatt naħdem magħha jiena. Jiġu ħafna ġenituri fuqi u l-tfal jgħidulhom tara di laħqet avukat u tkanta wkoll, ma kollox tlaħħa, istinti wkoll hekk trid tagħmel, speċi ta' jisu bil-ħlewwa jkunu jridu jgħidulhom hekk li jiena xi role model bħalli kieku jiena. U inti role model għalija jiena u Malta vera ftit issib nisa fuq it-televiżjoni li jżommu ruħhom tajjeb u vera taf titkellem u tmexxi li kien nifsek tajb ukoll. Kont preżentatriċi wkoll fuq ċerti programmi fuq l-Xandir Malta. U hemmhekk ukoll naħseb esperjenzi ġodda kienu għax inti bdejt minn programm ma nsemmux l-imkien u bdejt kant hemmhekk u bqajt timraħ u bqajt tikber. Spjega lil taraf dejjem fejn ikun hemm l-opportunità. Jiena dejjem nikkwota lil Don George Preka, l-lum San George Preka li kien jgħid hekk titlef qatt ebda okkażjoni ta' ġid. U jiena dejjem imxejt fuqha dik it-talima, jiġifieri hemm min l-opportunitajiet jiġu qudiemu u għal xi raġuni ma jarahomx, ma jirkibx id-dajsa meta tkun waslet ħdejh. U jiena din dejjem provajt ma nagħmelix, ġifieri dejjem ippruvajt li meta nara l-opportunità naħdem għaliha u nitħlilha. U hekk għamilt u pass wara pass ġifieri l-affarijiet ma ġewx f'daqqa, tarġa' tlajt. U għatfadalli ta' ġifiri tara x'nitla. Xi ħaġa li xtaqt ngħid fuq li għattinti wkoll inti għattinti kont preżentatriċi. U di xi ħaġa li tottanki għalik meta inti tkun xandar, tibqa' xandar minkejja li ma jkollokx programm regolari. Jiġifieri inti minkejja li bħalissa ma tkunx qed tieħu l-każijiet il-qorti ma jfissirx li m'għadekx avukat. U din hija jew tabib illi bħalissa waqaf għamel sena wieqaf xorta du tabib. U xandar jibqa' dejjem xandar, tibqa' fik. U jalla l-karriera tiegħi tkompli, ġifieri dan il-break qed nieħdu b'mod konxju minħabba ċirkostanzi li ġraw li ma kinux tort tiegħi, però ġifieri l-karriera tkompli. Eżatti. U jista' jibda jurina wkoll xi ritratti Paul Gallia, d-direttur tagħna wkoll. U hawnhekk ukoll infakkar naqra n-numri tat-telefon ħalli nrebħu rigali ieħor ukoll hawnhekk ma' Corazon Mizzi. Se jridu jċemplulna, Mela importanti. Ma ħallunix weħedna. Eżatti. Għandna guest tan speċjali ħadd kellmu naqra wkoll għax xi ħassaqsikom ukoll mistoqsijiet.